Iżjed minn 90% tal-meters tad-dawl u l-ilma f'pajjiżna illum jinqara l-konsum reġistrat fuqhom b'mod awtomatiku mill-awtoritajiet kompetenti skont tarif li ngħata fil-Parlament. Dan ifisser li l-qari tal-meters essenzjali biex jinħarġu l-kontijiet rispettivi lill-familji u n-negozji m'għadux jeħtieġ il-preżenza fiżika tal-meter reader fid-djar u n-negozji b'appuntament u skumdità għall-familji u s-sidien tan-negozji. Fit-tweġiba parlamentari lid-deputat Markent Nisammut, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli ppreżentat iċ-ċifri li juru llum hawn iżjed minn 338,000 meter tad-dawl u iżjed minn 319,000 meter tal-ilma li jinqraw b'mod awtomatiku. Dan waqt li ftit inqas minn 60,000 tad-dawl u kważi 9,000 tal-ilma li għadhom jinqraw b'mod manwali. Tali ċifri għolin ta' smart meters mhux minn dejjem kienu tant li s-servizz introdott 16-il sena ilu minn Gvern Nazzjonalista wara nfiq multimiljonarju biex issir suppost qabża ta' kwalità kien beda bl-iskossi u diversi problemi għal familji u n-negozjanti. Il-vantaġġ tal-qari tal-meters b'mod awtomatiku u li jsir aktar preċiż u regolari, tarif aktar immedjat li konsumaturi mingħajr il-bżonn li jridu joqogħdu jinqalgħu biex jistennew lil meter reader.